Il-kantant Aiden ftit tas-sija toħra se jkun qed itella spettaklu esklusiv bl-isem ta' The Show fl-MFCC f'Taqali fejn mistennija jattendu 8,000 persuna. One News tkellem ma' Aiden dwar l-avveniment ta' madwar satejn biżjed seffina, viżwal, koreografija u arranġamenti mużikali ġodda fuq palk ferm ikbar. U ovvjament l-akbar suċċessi tiegħu li ddominaw ix-xena mużikali matul is-snin. Ser ikonna show ta' kważi satej mingħajr break, bla intervalli, ġifieri satej sħaħ ta' show. In-nies ovvjament ħajsimgħu il-hits tiegħi, Naħseb fik, Ritmu, Reġina, Pupa, Juliet, l-aħħar single tiegħi 2x2. Waqt li dawwarna mal-ħidma li qed issir fl-MFCC Aiden tenna li l-iktar punt fejn iħoss leċitament u meta jkun qed jara lin-nies tieħu pjaċir miegħu. Ilni ħafna looking forward, però issa jibdew ġejjin ta' xejn privet hekk, però li żjed ħaġa li nkun ħerqana lija hija li nara r-reazzjoni tan-nies, niltaqa' man-nies, nara hekk inħoss il-fil tan-nies dak huwa l-isbaħ mument għalija. 500 persuna jaħdmu fuq dan ix-show Aiden qalilna li ma jistax jistenna iżjed tal-jum tal-ġimgħa biex in-nies jesperjenzaw dan l-ispettaklu ta' darba. Fadal l-aħħar ftit biljetti, ġifieri min jixtieq jesperjenza The Show inħeġġu minn hawnhekk u veru ċitat.